Għawdex huwa ġojjel u lan tal-Partit Laburista u li nagħmluh mudell għal Malta. Waqt il-Kungress Reġjonali f'Għawdex il-Partit Laburista wassal l-analiżi tiegħu dwar is-sitwazzjoni tal-lum u preżenta l-viżjoni ambizzjuża tiegħu għal din il-gżira. Fid-diskors tiegħu d-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia ikkwota stħarriġ tal-Kamra tal-Kummerċ Għawdexija li juri kif il-maġġoranza assoluta tal-operaturi turistiċi sejrin ħażin. Fl-istess ħin, il-Gvern huwa mitluf jitkellem dwar Eko Għawdex bil-Ministru Giovanna De Bono tajt fil-Parlament li diġa hemm 9 persuni fosthom direttur impjegati full-time biex jaħsbu fuq l-idea ta' Eko Għawdex. Aħna għajjejna nisimgħu paroli fil-vojt li ma jwassal imkien. Għajjejna nisimgħu paroli fil-vojt li wassal imkien. Da mhux il-politika illi nemmnu fi aħna. Aħna nrid nemmnu f'politika li tirrealizza. Anġlu Farrugia spjega esperjenza personali ta' meta fl-Istati Uniti iltaqa' ma' numru ta' żgħażagħ Għawdexin iddispjaċuti għax ma kellhom x'għażla li fliet ilqu mingħajrhom. Din mhijiex sitwazzjoni aċċettabbli qal id-deputat mexxej Laburista. Ma jistax ikun li Għawdex jibqa' jitmexxa daqs li kieku huwa proprjetà ta' Giovanna De Bono u Chris Said. L-unika għażla hija bidla fit-tmexxija li tagħti kuraġġ li żgħażagħ Għawdexin u li toffri soluzzjonijiet. Il-Partit Laburista jrid li Għawdex jasal fi-stadju li jkun tant attraenti li jkun hemm anke Maltin li jitħajru jaħdmu f'din il-gżira li tkun infetħet għall-industriji ġodda. Għawdex irid jgħix f'direzzjoni. Għaliex? Għax għalina Għawdex huwa ġojjel. Għawdex huwa li għall-Partit Laburista irid jagħmlu mudell li Malta tħares leh bħala mudell. Mhux li aħna x'inhu konna ftit naraw x'għandu bżonn Għawdex. Il-kontra. Għawdex jixraqlu aktar minn sempliċiment slogans politiċi. Hemm bżonn politika li tħalli l-frott ibbażata fuq ir-realtà tal-lum u b'viżjoni għat-tul, temm jgħid Anġlu Farrugia. Għandna biex inkunu gburin bil-prodotti mkabbra lokalment għaliex huma aktar bnini u ta' kwalità aħjar minn dawk ta' pajjiżi oħra. Dan kien il-messaġġ li ħareġ waqt żjara li l-mexxej Laburista Joseph Muscat għamel fil-proġett agrituristiku ta' Mena, iż-żebbuċ Għawdex. Matul iż-żjara Joseph Muscat iltaqa' mal-ħaddiema, viżitaturi, kif ukoll mal-familja li tmexxi l-post b'tan dedikazzjoni, fejn ħareġ biċ-ċar il-bżonn ta' aktar promozzjoni u informazzjoni dwar il-prodotti mkabbra lokalment. Fost il-prodotti lokali l-aktar imsemmija mit-turisti hemm iż-żejt taż-żebbuċ u l-għasel, fejn hemm saħan sitra pjanijiet biex dawn il-prodotti jkunu esportati f'pajjiżi barranin, fosthom fl-Italja, il-Ġappun u l-Awstralja. Il-familja li tmexxi dan il-proġett agrituristiku f'Għawdex taħdem ukoll biex iżżomm tradizzjonijiet u prodotti Għawdexin li ilhom ġenerazzjonijiet twal. Matul il-konflitt fil-Libja mitu madwar 50,000 persuna. Illum il-pajjiż jinsab lejlet bidu ta' era ġdida wara 42 sena ta' tmexxija minn Muammar Gaddafi. Il-Prim Ministru Interim Maħmux Ġibril ħabbar li l-elezzjonijiet se jsiru fit 8 xhur u l-membri tal-Kunsill Transitorju Libjan mhux se jkunu involuti fit tmexxija. F'miżurata aktar nies marru jaraw bajnihom il-katafru ta' Gaddafi u ibnu mutasim. Sa issa ma kien hemm l-ebda żviluppi dwar id-difna tiegħu. Hekk kif l-awtoritajiet Libjani għadhom mhux qed jaqblu dwar se jiġri mill-katafru tiegħu. Għad hemm rapporti kun fl-inċenti jekk kur se ssir l-awtopsja fuq il-ġisem ta' Gaddafi. Il-ġnus magħudu l-familja ta' Gaddafi qed jitolbu li ssir investigazzjoni dwar x'wassal għall-mewt tiegħu. Dan qed jitfa' taħt pressjoni lill-awtoritajiet Libjani biex jagħtu rendikont dwar dak kollu li ġara. Iżda għadha xorta mistennija tkun ġurnata storika għall-poplu Libjan hekk kif f'Bengazi il-Kunsill Transitorju se jiddikjara il-Libja liberata. Il-Greċja natat pakkett ta' 8 biljun euro oħra li jaf ma jkunx biżejjed biex isalva l-pajjiż. L-Europa xorta tinsaf għandha kritika kif għadu ma hemmx qbil dwar is-soluzzjoni aħħarija. Nuqqas ta' qbil ġejjem il-gvernijiet ta' Franza u l-Ġermanja li huma l-aktar żewġ pajjiżi influenti fl-Unjoni Ewropea. Matul il-jum tal-ħadd u l-erba' l-kapijiet tal-gvern tal-pajjiżi Ewropej se jiltaqgħu biex jippruvaw isibu żblokk jekk kif sa issa nstabu biss soluzzjonijiet temporani. Sa dan it-tant il-Greċja ħabbret li se tbih numru ta' asset tal-istat. Il-kriżi ekonomika li bħalissa tolqot numru ta' pajjiżi fiż-żona euro hija wkoll ta' periklu għar-Renju Unit li għandha l-munita tagħha jgħid George Osborne,
li huwa responsabbli mill-finanzi u l-ekonomija tal-pajjiż. Fi gvernijiet tal-passat konna ninsistu li l-ġid tal-pajjiż jitqassam mod demokratiku u ġust mal-poplu. Iżda llum il-ġurnata ninsabu f'sitwazzjoni fejn il-ġid qed jiġi kkonċentrat ant il-ftit. Din hija l-evalwazzjoni tal-eks ministru nazzjonalista John Dalli li llum jokkupa l-kariga ta' kummissarju Ewropew. Li konna akkwistajna f'pajjiżna kienet id-demokratizzazzjoni tal-ġid fil-pajjiż. Fejn il-ġid tal-pajjiż kien imxerret għal kulħadd. Jena l-lum etnara li daqqa t-tirħi konċentrat fidej ftit nies. One News talab li l-Prim-Ministru biex jagħti reazzjoni għal din id-dikjarazzjoni. Imma Lorenz Gonzi evita milli jagħmel referenza waħda l-ġon Dalli u ġebbis bir-riżultati pozittivi li skontu qed jikseb pajjiżna. John Dalli qal li l-ekonomija ta' Malta hija mexxija minn ftit nies u qed igawtu ftit nies minnha. X'inhu ma l-kummenti tiegħek dwar dan inti? Naħseb ir-rapporti kollha tal-istatistika u tal-Unjoni Ewropea juru li għandna ekonomija li mixja l-qudiem. Mitluba t-tieni darba biex iwieġeb għall-fehma ta' John Dalli dwar kif il-ġid qed jitgawda biss minn ftit nies, Lorenz Gonzi reġa' jura d-domanda. Ma jinkwetakx dak li jgħid John Dalli imma? Fl-istess intervista John Dalli tkellem dwar kif ix-xandir nazzjonali ntuża f'kumplott skandalus fil-konfront tiegħu. Dalli sema li l-Lubondi ufissru bħala l-persuna u l-enija li messa kampanja kontriħ, sempliċiment għax kien kritiku lejn deċiżjonijiet tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kummissarju Ewropew saħaq li user jibqa jikkritika meta jara li d-demokrazija qiegħda titnaqqar. Dan ser nibqa' nagħmlu anke jekk il-kritika turta lil ċertu persuni fit-tmexxija, temm jgħid John Dalli.